Wara jiem ta' sħana qawwija u xemx ma taqta' xejn, il-ħadd filgħodu pajjiżna qam wara lejl ta' maltemm kbir. Fil-lejl ta' bejn is-Sibt u l-Ħadd saret l-ewwel maltempata qawwija ta' wara x-xhur sajfin. Fix-Xlendi kien hemm ħerba sħiħa hekk kif ix-xita qalila ġarret magħha karozzi u kull ma sabet minn tal-inqas 3 karozzi spiċċaw taħt l-ilma fil-bajja pittoreska ta' Xlendi. L-ilma daħal ukoll f'xi djar u ħwienet. Mark Busuttil li għandu skola tal-Adis fi Xlendi iddeskriva magħna x-xjena li sab ma' wiċċu il-ħadd filgħodu. Dal-lejl ħareġ iżjed mis-soltu kien hemm ma naraw waħda kbira hekk anke ġebel u hekk karpar kollu mimli, spiċċaw erqu 3 karozzi, karozzi oħrajn ġew ġarru il-maltemm ħabatu ma' xulxin u mbagħad jinqabad il-qasab magħhom. Ritratti li waslu Antwan News juru karozzi li waqgħu fil-wied tal-Lunzjata f'Għawdex, siġra f'nofs ta' triq f'Ħattart u warblu l-ispiċċa f'Midbiċċa wara li ntlaqat minn sajjetta fil-Karkara. Il-Bażilika ta' San George fir-Rabat Għawdex intlaqtet ukoll minn din il-maltempata hekk kif qabdet il-kaxxa ta' distribuzzjoni tad-dawl. Dan wassal biex minflok il-qudies tal-ħadd filgħodu il-Knisja imtliet minn volontiera li marru biex inatfu. One News kellem mal-bassar tat-Temp fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, Xavier Zerafa, li qal kif din il-maltempata kienet l-iżjed qawwija bejn l-4 u l-5 ta' filgħodu. L-aktar postijiet li ntlaqtu mix-xita kienu Għawdex u n-naħa ta' fuq ta' Malta. Kien hemm ermas instabbli fuq il-Mediterran u inna xi jumejn bija dik. Fil-fatt kien hemm ħafna thunderstorms u dal-lejl laqtitna ġifieri naqra mhux ħażin. Hawnhekk irrekordjajna 24 mm ta' xita u kellna buffura ta' 28 knots. Din il-maltempata fissret ukoll ħafna ħidma għad-Dipartiment tat-Tindif. Id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment Ramon De Gwara spjega li flimkien mal-Protezzjoni Ċivili l-ewwel priorità kienet li jitnatfu it-toroq u jitneħħa kull periklu. Dal-għodu ovvjament qomna pajjiż kollu b'maltempata fejn immedjatament kmieni filgħodu kellna norganizzaw il-loġistika kollha sabiex nimmobilizzaw diversi ħaddiema u makkinarju sabiex dak l-inkonvenjent li nħoloq kmieni filgħodu ovvjament inkunu nistgħu nerġgħu nagħtu ħlura lin-nies jiġifieri t-toroq jerġgħu jinfetħu sabiex ikun jistgħu jintużaw mill-pubbliku. L-Uffiċċju Meteoroloġiku mhux qed ibassar aktar maltemp qawwi għas-sigħat li ġejjin hekk kif l-arja instabbli imxiet minn fuq Malta.